Il-Prim Ministru Robert Abela qed jibqa' jistina rasu meta sissa il-fatti kollha qed jindikaw li qed jibqa' għaddej bl-emenda fil-liġi għat-terminazzjoni ta' tqala. Proposta li mijiet ta' esperti mediċi, legali, akademiċi varji u l-President Emeritu Mari Luis Colero Preca qed jiddiskrivuha bħala waħda li se ddaħħal l-abort f'pajjiżna mill-bib ta' wara. Ftit momenti wara li 42 membru parlamentari laburista votaw favur din l-emenda fi stadju tat-tieni qari, Robert Abela baqa' jiddefendi l-proposta tiegħu fejn fl-ebda moment però mal-issen kelma dwar l-importanza tal-ħajja tat-tarbija fil-ġuf. Li saħħet il-mara meta jkollok kwistjonijiet ta' natura gravi m'għandix tiġi protetta. X'kienet qed tgħid il-President Emeritu ġifieri? Se nikkummenta fuq x'qalet persuna waħda, ħa nitkellem fuq il-prinċipji. Għaliex hawnhekk maħniex qed nitkellmu fuq persuna ma qed nitkellmu fuq prinċipji. Għalija li ħajjet jew saħħet il-mara nitfaħħom jew nipprova naqqas l-importanza tagħhom hija xi ħaġa li bir-rispett kollu ma nista' qatt naqbel magħha. Fl-aħħar ġimgħat, il-President ta' Malta George Vella mela ċara u tonda li ma kien se jiffirma ebda liġi li tippermetti l-introduzzjoni tal-abort f'pajjiżna filwaqt li fost diversi suġġetti madul id-diskorsi li jagħmel fihom ir-Repubblika l-President appella sabiex tinstab soluzzjoni rigward din il-kontroversja. Għalaqsant Net News taqsal il-Prim Ministru għalfejn qed jibqa' jagħmel tarasu għaliex minkejja li qed jgħid li lest jisma' lil kulħadd il-fatti qed juru ċar kristall li xorta waħda qed jibqa' għaddej bl-emenda li jritu. Li tinstab soluzzjoni, li tinstab qabil dwar din l-emenda, però bejn il-kliem u l-fatti s'issa l-fatti qed juru illi qed tibqa' tistina rasek fuqha Prim Ministru din għalfejn m'intix qed tisma' mill-President. Francesco Catania għal Net News.